Raġel jinqatel u 2 oħra sfaw midruba wara li kienu involuti fi sparatura. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 11 ta' sibt filgħaxija fit-triq tal-ġebel fil-limiti ta' Birzebbuġa. Meta l-pulizija marret fuq il-post sabet raġel mixħut mal-art midrub. L-identità tiegħu għadha mhix magħrufa iżda huwa maħsub li huwa barrani. Raġel ieħor li safa wkoll midrub u mill-Ġorġja u għandu 45 sena. It-tielet persuna, raġel li skont sorsi jidher li għandu 42 sena huwa mill-Kosta tal-Lavorju. Huwa kien iċ-ċertifikat mejjed fuq il-post. Rapporti fuq il-mezzi tax-xandir jgħidu li kien propju wieħed mill-vittmi li għamel kuntatt mal-pulizija fejn sejjaħ għall-għajnuna. U mifhum li l-irġiel intlaqtu minn tiri sparati minn persuna jew persuni li kienu għaddejjin vettura u baqgħu sejrin. Rapporti oħra qed jgħidu li l-pulizija qed tfittex vettura tal-għamla Toyota Starlet fuq suspetti li kienet intużat fid-delitt. Il-Maġistrat tal-Għassa Rachel Montebello kienet infurmata bil-każ u ħatret numru ta' esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. Il-pulizija qed titratta l-każ bħala wieħed ta' omiċidju.